Wara 25 sena ta' gvernijiet nazzjonalisti li kbar sfida għal dan il-gvern kienet li jbiddel il-mentalità li biha l-poplu Malti ħares lejn l-amministrazzjoni tal-pajjiż. Għal dan id-deputat Prim Ministru Louis Grech waqt laqgħa politika fiċ-ċentru Laburista tal-Marsa. Huwa tkellem dwar il-budget tal-2015 u qal li dan għandu jiġi kkunsidrat bħala parti mill-ħajja ta' kuljum. Grech żied li l-budget kien wieħed pożittiv mhux biss għall korpi kostitwiti iżda għall kumplament tas-soċjetà. Fejn il-ġudizzju anki tal-korpi kostitwiti kien li dak kien budget li kien relevanti għas-soċjetà tagħna u li kien qed jagħmel qabża, kien qed jagħmel differenza fil-kwalità tal-ħajja ta' min iħaddem, tal-ħaddiema, ta' minu fqir, ta' minu pensjonant, però Alla jbierek il-Partit Nazzjonalista kważi ma sab xejn ta' jeffieħ. B'reazzjoni għal kritika negattiva tal-Partit Nazzjonalista, Louis Grech elenka bosta miżuri li huma xhieda tal-prinċipji soċjali ta' dan il-gvern. Għalonna l-oppożizzjoni li aħna tlifna r-ruħ soċjali. Tlifna r-ruħ soċjali meta zidna l-benefiċċji tal-maternità. Tlifna r-ruħ soċjali meta zidna n-numru ta' child care centers b'xejn. Tlifna r-ruħ soċjali meta aħna zidna l-lif għall-adozzjoni. Tlifna r-ruħ soċjali meta zidna l-istipendji. Tlifna r-ruħ soċjali meta zidna il-pensjonijiet bi 300 euro. Id-deputat Prim Ministru tkellem ukoll dwar il-manifest elettorali li huwa responsabbli mit-twettiq tiegħu. Huwa fisser kif finqas minn sentejn il-gvern diġà wettaq madwar nofs manifest elettorali. Fi kliemu dan ma kienx kombinazzjoni, iżda grazzi għal miżuri li ttieħdu minn din l-amministrazzjoni u bidlu r-rotta ta' pajjiżna. Sibna l-qat ta' 6.3% li aħna niżennieh għal 5.8%. Sibna deficit fiskali ta' 3.7% li aħna niżennieh għal 2.1%. Sibna dejn pubbliku ta' 71.2% u aħna niżennieh għal 70.1%.